L-bjan ta' 48 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq l-qorti akkużat li wettaq serqiet minn diversi siti ta' kostruzzjoni madwar Malta. L-imputat ġie akkużat li bejn l-20 ta' Novembru u 3 ta' Deċembru saraq makkinarju minn diversi siti ta' kostruzzjoni bil-valur jammonta għal aktar minn 3,000 euro. Meta saret it-talba għal ħelsien mill-arrest il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba li l-imputat m'għandux xogħol, kellu l-vizzju ta' droga fil-passat u kien riċediv. Fl-awla tal-qorti, id-difiża spjegat li l-imputat ma kienx kapaċi jwieġeb mistoqsijiet bażiċi u għalhekk talbet li jiġi eżaminat l-istat mentali tiegħu minn psikjatra. Żagħżugħ ta' 23 sena mill-Kamerun tressaq quddiem il-ġustizzja mixli li kien f'pussess ta' passaport fals u prova jagħmel użu minnu biex jemigra lejn Brussell. Stefan Noa ammetta dawn l-akkużi kemm meta ġie arrestat kif ukoll fl-awla tal-qorti u għaxxed li xtara l-passaport fals għal prezz ta' 250 euro mingħand raġel li kien jaf ħabib tiegħu. L-ispettur Lara Butters qalet l-imputat kien qiegħed jikkopra b'mod sħiħ mal-awtoritajiet u ngħata sentenza minima ta' 6 xhur ħabs.